Rapport li ppubblika l-Awditur Ġenerali juri li s-serjetà fih dan Jobs Plus qed tkun laxka ferm minħabba nuqqas kbir ta' uffiċjali u anke negliġenza. Ir-rapport investiga speċifikament it-taqsima tal-konformità tal-liġi fih dan Jobs Plus li ma taqsima għandha responsabilità li toħroġ penali għal ksur tal-liġijiet tax-xogħol. Fost l-oħrajn meta jkun hemm impjegati bla liċenzja, ħaddiema taħt l-età u meta wieħed ma jsegwix il-proċeduri amministrattivi meħtieġa. L-Awditur Ġenerali nnota kif minkejja li l-popolazzjoni f'pajjiżna żdiedet li tfisser ukoll li żdiedu l-ħaddiema l-ammont uffiċjali baqgħu l-istess. Dan hekk kif hemm total ta' 12 uffiċjali f'Jobs Plus li minnhom 8 jaraw li kull post tax-xogħol jirrispetta l-liġijiet tal-impjiegi. Jobs Plus kien indirizza din il-kwistjoni billi qal li għandhom biżejjed uffiċjali għall-ammont ta' xogħol li hawn f'pajjiżna. Iżda, l-Awditur Ġenerali nnota li din kienet biss tqarrija li saret bla ma ġie provdut materjal li juri kemm dan huwa minnu. Ir-rapport jinnota kif f'ċertu każijiet il-ksur tal-liġijiet fuq il-post tax-xogħol jistgħu jiġu natati biss meta uffiċjal ta' Jobs Plus imur fil-post. U b'hekk dan in-nuqqas kbir ta' uffiċjali mhux qed jgħin biex jeżaminaw kull sitwazzjoni kif meħtieġ. Fl-istudju li sar mill-Awditur Ġenerali kienu suġġeriti li l-penali mhumiex biżżejjed biex jitwaqqaf l-abbuż. Ġie kritikat ukoll il-fatt li Jobs Plus tagħti 10 tiem ċans li wieħed jirranġa l-ksur fil-liġijiet qabel tingħata multa li tista' titla' għal eluf ta' euro. Fir-realtà ħafna qed jirranġaw dak meħtieġ għal perjodu qasir ta' żmien u jerġgħu jaqgħu l-istess prattiċi fil-ġimgħat u x-xhur ta' wara meta jafu li huma se jeħlu l-ebda multa.